Fil-qorti quddiem l-imħallef Tony Abela komplet il-kawża kontra l-avukat tal-Istat li ffetħu il-kap nazzjonalista Bernard Grech u l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Fil-bidu ta' din is-seduta l-imħallef Abela staqsa jekk iż-żewġ partijiet u mhix se jitolbu jirrikuża ruħhom il-kawża minħabba li qabel kien fil-politika u kien jattendi għal laqgħat tal-kabinet bħala konsulent tal-Prim Ministru. Hawnhekk iddikjara li hu qatt ma voti jew ġie konsultat dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Iż-żewġ partijiet qablu l-imħallef Tony Abela għandu jibqa' f'din il-kawża. Mis-seduta tal-ħamis din il-kawża bdiet tidher quddiem l-imħallef Abela hekk kif l-imħallef preċedenti Giovanni Grixti kien irrikuża ruħu x-xahar li għadda. Dwar din il-kawża tkellem mal-ġurnalisti il-Prim Ministru Robert Abela barra il-binja tal-qorti. Kawża li fiha qed joħroġ ma' kull minuta li tgħaddi minnha b'mod iktar ċar kemm saret esklusivament sabiex tfixkel il-proċeduri tal-arbitraġġ internazzjonali illi dan il-gvern ilu jmexxa sa minn kważi sena ilu. Hija kawża wkoll li ngħid li hemm element ta' aggressività li qed jintwera min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-konfront ta' esponenti tal-gvern preċedenti jew tal-gvern tal-lum il-ġurnata wkoll li juri u jikxef ngħid l-am veru warajja li ċertament mhuwiex dak li jipproteġi l-interessi tal-poplu Awċi u Malti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kif żviluppat din il-kawża u l-intriċċi tal-Partit Nazzjonalista. Ma nistax ma nikkummentax però fuq l-episodju li ġara mill-aħħar seduta sal-lum fejn kellek l-astensjoni tal-imħallef Grixti wara dak li kien ġara fl-ewwel seduta min-naħa tal-Oppożizzjoni fejn dakinhar kienu ppuntaw pistola ma' ras l-imħallef Grixti, pistola li eventwalment faqqet u l-imħallef Grixti tpoġġa daru mal-ħajt u kellu jirrikuża ruħu. Kien episodju fil-fema tiegħi tal-mistħija l-mod kif sfaċċatament frontalment tqanqal episodju min-naħa tal-Oppożizzjoni fejn tqajjem il-mejjed għaliex l-Oppożizzjoni attakkat lill-imħallef għaliex kien kuġin ta' kirurgu lillum ilu diversi snin mejjed. Kien episodju li jurik kemm verament il-Partit Nazzjonalista mhux jirrispetta l-istituzzjonijiet imma jeddidhom sabiex jiddeċiedu kif jixtiequ. Preżenti wkoll għal din il-kawża flimkien mal-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard.